mishtiq. Hobza bajtu laħam. Salzettu bacon. I got pregnant from an unknown father. Tejta minnu tarbija. Tagħna lkoll, tagħna lkoll, tagħna lkoll, tagħna lkoll. Jien irrid li huma u jikbru wliedi. Dejjem ikollhom arja nadifa ħin. Aħna id-direzzjoni l-ġdida. Aħna ilna nibdilni għad-direzzjoni oħt. Keraħ! Aħna sibna z-żejt. Għalxejn, għax libna għal-gas issa. Daw tiegħi, tiegħek tiegħek? Tiegħi, tiegħi! Jien qlibt lejba, għax il-lejba ħajaħseb fija. Joseph jitkellem f'ismi. Joseph iħolli ġismi. I believe in Joseph because Joseph believes in me! Hallelujah! Nistan kun tiegħek u nistan kun tiegħek. Joseph! Honking ting honong, honking ting hong. Seb del blokka bajda, tofu da meni. Il blokka tana il kon, il blokka tana.